It-tnejn filgħodu kompla jinstema' quddiem il-qorti il-każ li fih Sandro Ketkuti qed ikun akkużat li kaġuna ġrieħi serji lid-direttur tal-GRTU u kandidat nazzjonalista Vince Farrugia. Għat-tieni darba minn kemm ilha għaddejja l-kompilazzjoni fil-qorti xedet Silvia Gawci, impjegata tal-GRTU. Gawci li dakinhar li seħħ il-każ kienet fl-uffiċini tal-GRTU qalet li ma tridx tikdeb aktar lill-qorti u kien għalhekk li tagħti verżjoni ġdida ta' kif seħħew l-affarijiet. Qalet li hija ma ratx lil Ketkuti isawwat lil Farrugia. Li rad biss kien lil Vince Farrugia mal-art u lil Sandro Ketkuti fin-naħa ta' ġewwa tal-boardroom. Gawci xedet fil-qorti li hija ġiet ordinata x'għandha tgħid lill-pulizija minn Vince Farrugia u li dan tal-aħħar batilha SMS biex tgħid li Sandro Ketkuti rid joqtlu fl-aggressjoni. Il-kandidat nazzjonalista Vince Farrugia baddan l-SMS lil Silvia Gawci. Dwar nhar l-erba' meta inti dħalt, rajtu jħares liha bħarsa kattiva. Lest jagħtini daqqa ta' ras. B'għajnejk bat li messaġġ biex noqgħod attent u għajnejk kienu qed juru biża'. U waqt li kien qiegħed isawwatni, inti smajtu jgħid li ripetutament noqtlok. Dik hija l-verità. Jien nqum bil-lejl nisma' l-vuċi tiegħu maħnuqa. Irridu l-koll nafsu fuq dan il-punt. Gawci qalet ukoll li flimkien ma' impjegati oħra tal-GRTU immedjatament wara l-inċident kellha laqgħa ma' numru ta' uffiċjali tal-GRTU fejn sħaba u hija ingħataw istruzzjonijiet dwar x'għandhom jgħidu lill-pulizija. Fil-qorti d-difiża ta' Sandro Ketkuti mmexxija mill-avukat Manuel Malija żvelat anki SMSs li għaddew ġurnata qabel l-allegat inċident bejn Vince Farrugia u l-Viċi President tal-GRTU Philip Fenek. F'dawn l-SMSs Farrugia u Fenek jiddiskutu modi biex jiskreditaw lil Sandro Ketkuti. Vince Farrugia jgħidlek lil Philip Fenek. Irridu nħammġu ismu mal-Ministri u mas-Segretarji Parlamentari u l-Membri Parlamentari u anke mal-awtoritajiet. Ħalli ħadd ma jafdaħ u ħadd ma jkollu x'jaqsam miegħu. Bħal wieħed imġiddem irridu noqtluh minn kull angolu. Bla ħnina ta' xejn. Philip Fenek irrisponda hekk lil Vince Farrugia. Aqba tgħidlu biex jitlaq inkella. Paul jagħmilha, għandna l-approvazzjoni ta' kulħadd minn dawk kollha importanti fil-Kunsill. Vince Farrugia reġabat lil Philip Fenek. Imma l-ewwel irridu nħammġuh, ma rridux inħallu ħider ta' Royal Labour. Irridu l-ewwel nuruh bħala baxx, traditur u li ma tistax tafdaħ, li ma jinqala għal xejn u li jagħmel għal flus. Mbagħad narmuh lem. Fenek qabel ma' Farrugia. Iva naqbel, hekk se nagħmel. Għadha ngħidlek x'għamilt s'issa, narak wara l-kawża li għand il-qorti. Il-konverzazzjoni komplet ftit wara b'Vince Farrugia jagħti aktar ordnijiet lil Philip Fenek. ċempel lil kull min taf u għajdilhom li qbadneħ fil-fatt jispija għal Joseph. Jispiċċa jmut meta jiġi mwarrab. Aktar tard, Philip Fenek wieġeb lil Vince Farrugia. Eċċellenti, proset. Tkellimt ma' Paul fuq Sandro. Għadha nitkellmu. U perikolus ma tistax tafdaħ. Qabes kull limiti. SMS oħra li ħarġu fil-qorti ndbatu 3 jiem wara l-allegat inċident, meta Sandro Ketkuti kien qiegħed jinżamm arrestat. Dawn l-SMS juru li l-kandidat nazzjonalista Vince Farrugia kien jaf anki x'inhu għaddej fil-ħabs. F'SMS il-ġewwa tard uffiċjal ieħor tal-GRTU, Vince Farrugia jgħidlek. Ħarġu ħall-exercise fil-bit ħallu max qalli fiċ-ċella ħajġennen. Ferrari Lamborghini. Għat-tard wieġbu b'dan il-mod. Aħjar jidra l-ambjent għax se jkun parti mill-amara.